biex niftħu propju sejrin niftħu bix-xieraq bl-innu ta' Ħaddingli. Infakkarkom li l-innu ta' Ħaddingli huwa mużika ta' Sur Lorenz Borg u kliem tal-perit u kunsillier fiħdan il-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli is-Sur David Vassallo. U fil-waqt li din il-banda sejra tesegwixxi l-innu ta' Ħaddingli, sejra wkoll vokalment iżejjen u sebbaħ din it-tislima li Ħaddingli permezz tal-innu bil-vuċi sabiħa tagħha Josephine Ebeyer Grek. Sinjuri, nifsu s-serata tagħna permezz ta' l-innu ta' Ħaddingli. Nsiħa daqstant is-Sur Richard Buċejja flimkien mal-kantanta Josephine Ebeyer Grek. Grazzi. Setax ingħata bidu aħjar għal serata ta' din ix-xorta meta naturalment bl-innu ta' Ħaddingli ftaħna il-programm tagħna tal-lum.